Il-membru parlamentari Ewropew Laburista Alex Agius Saliba se jkun qed jikkontesta għal deputat mexxej tal-Labor għall-affarijiet tal-partit. Dan qalu mal-ġurnalisti l-ex deputat mexxej Laburista u ex aġent mexxej tal-Labor Charles Manjon meta pressat mill-medja jekk jaħsibx li l-eventwali kariga għal Agius Saliba se tkun ta' pressjoni fuqu peress illi għajx Brussell. Dan ħajkun Brussell, ġifier dan mill-inqas 30 fil-ġimgħa ħajkun Brussell. Ħajkun wieħed mill-kontestanti. Hija l-konferenza fl-aħħar li tiddeċiedi. Dan kollu wara illi il-ġimgħa fil-għaxija delegati tal-Labor iddeċidew favur bidla fl-istatut u bekk membru parlamentari jew MP jistgħu jikkontestaw għal tali kariga. Fatt illi ma huwa ta' ġdid xejn kif qed jipprova jpenġiha Roberta Bela u sħabu, iżda pjuttost deċiżjoni li toħodhom lura għal passat u li kien qabel nnifsu li neħħiha minn kif kienet. Dan għaliex kien l-ex mexxej Laburista Joseph Muscat illi ħalla deputat minn tiegħu isir deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit, ċewwe Konrad Mizzi b'Mizzi kollu jitneħħa ftit tal-ġimgħat wara minħabba l-iskandlu tal-Panama Papers u minfloku kien qiegħed lill-ex Ministru Chris Cardona. Intant brabta ma' din il-bidla l-aktar waħda voċifera kontri mill-kamp Laburista kienet l-ex MP tal-Labor Josien Kutajjar li saħqet illi tali deċiżjoni ma kienx tagħmel sens boħut mid-delegati jisħu illi se jappoġġaw lil Agius Saliba, oħrajn qed jistennew lil min ħireġ aktar. U l-minority leader Laburista tal-Kunsill Lokali tal-Furjana, Sandra Zammut Healy, iddeċidiet illi ma tikkummentax. Josien Kutajjar ma taqbilx li għandu jinbidel l-istatut tal-partit, inti taqbel? Mhux aħjar tara l-partit tagħek. Inti taqbel fuq il-partit tiegħek qed inkellmek? Mhux affarijiet tiegħek x'tagħmel. Jien qed insaqsik fisem il-pubbliku, fisem il-pubbliku. Tappoġġjah l-Alex Agius Saliba joħroġ deputy leader? Le. Inti se tappoġġjah l-Alex Agius Saliba? Skont minn ħireġ u xek. Intant, il-ġurnalisti preżenti quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista staqsew lil Alex Agius Saliba kif se jkun qed ilaħħaq pożizzjoni ta' MP, Viċi President tal-SND u deputat mexxej tal-Labor b'Saliba jisħaq li jkollu 3 ijiem fil-ġimgħa off. Kont MP, Viċi President tal-Grupp tas-Soċjalisti, ġifieri kelli l-istess irwol. U 3 ijiem fil-ġimgħa bingħajr ebda esklużjoni matul il-5 snin kollha għamilthom f'kuntatt totali man-nies. Mistoqsi fuq il-kwistjoni tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola l fatt li ma votax minkejja li l-Prim Ministru Roberta Bela kien ċar fuq is-sosten leha, Agius Saliba insista li ħadd ma qallu kif kellu jivvota u li hu baqa' konsistenti man narrattiva fil-kampanja elettorali, għad-differenza ta' Bela. Jiena kont konsistenti ma dak li għadt il-Prim Ministru huwa Prim Ministru għandu rwol istituzzjonali f'dan il-Parlament. Ma kienx konsistenti ġifieri? Aċċettajt kif dejjem għamilt. Aċċettajt ukoll l-opinjoni tal-Prim Ministru, però l-Prim Ministru qatt fl-ebda sitwazzjoni qed tajjenu għal sħabi qatt ma mpona fuqna kif ħan ivvutaw. Jien ivvutajt fuq dak illi qed fil-kampanja elettorali mod konsistenti. U fid-dawl tal-fatt illi kemm kif ukoll l-MP Daniel Attard kellhom disgwit qawwi ma' Roberta Bela dwar il-fatt illi ħallew lil Joseph Muscat jirkbilhom il-karru elettorali tant illi lil Agius Saliba ma rafalux siġġu fir-Rialto fl-ewwel mass rally wara l-elezzjonijiet, inevitabilment ġie mistoqsi dwar kif se jkun qed jaħdem fil-qrib ma' Bela. Bl-MP Laburista jisħaq illi l-lealtà tiegħu hija lejn il-mexxejja Laburisti, inkluż Joseph Muscat. Aħna għandna lealtà lejn il-mexxej preżenti u lejn kull mexxej illi kellu l-Partit Laburista. Għalaqstant Alex Agius Saliba, renomati li ġej mill-klikka ta' Joseph Muscat, mistenni jibqa' joħroġ u għall-ex mexxej Laburista b'Roberta Bela ikollu joqgħod fejn iridu huma.